Ringrazzja lil kull min b'xi mod jew ieħor tagħna s-support għex din l-esperjenza magħna. Għaliex kien proġett bħal ħafna oħrajn, imma kien proġett sabiħ għaliex proġett jagħmlu b'sabiħ il-persuni li jipparteċipaw fih. U verament konna tim sabiħ. Ringrazzja l-Kunsill Lokali tal-Belt tas-support li nsibu minn għandkom anke l-permessi u affarijiet oħra, il-Pulizija u lilkom ilkoll li bl-entużjażmu u bl-imħabba tagħna tagħkom tkomplu tużaw l-kuraġġ biex aħna inkomplu naħdmu għal ġid ta' kulħadd. Nistieden issa lil Kenneth sabiex jagħmel iż-żewġ kelmiet tiegħu. Insellmilkom u minix ħanieħu fit-tul għalkemm l-istorja tal-Knisja ta' Ġiżu u l-istorja kampanoloġika tagħha tmur lura għal ħafna u ħafna snin. Biss wieħed irid jgħid li l-ġenesi ta' din il-Knisja jmur lura għal l-1600 u maw l-ebda qampina minn daw li kien hemm fil-Kampnar li tmur lura għal dan iż-żmien. Naturalment, forsi jkun hawn min jgħid tiġih it-tentazzjoni jgħid ma kienx hawn qniepen. Però jekk wieħed imur lura lej tradizzjoni kampanoloġika kif bdiet, il-qniepen bdew bħala iktar mill-istrument mużikali, iktar bħala mezz ta' komunikazzjoni, ġifieri minn din il-perspettiva ma kienx mistennija li jkun hemm nota mużikali jew ħoss pjaċevoli fil-Kampnar. L-importanti kien li jitwassal il-messaġġ. U allura din kienet waħda mir-raġunijiet il-għala il-ħoss ta' dawn il-qniepen kienet daqsxejn waħda limitata, għax l-importanti kienet li twassal il-messaġġ u tinstema' mill-bogħod. Madankollu maż-żmien inbidlu il-parametri li għamlu qampina u llum il-qampina hija strument mużikali, hija strument state of the art u hemm ukoll ċertu parametri matematiċi ta' frekwenzi li wieħed irid jilħaq. Naturalment, l-eqdem qampina li kellna fil-Kampnar tmur lura s-sena 1737 hija l-unika qampina fil-Gżejjer Maltin li kienet fonduta ġo Spanja. Hija l-unika qampina Spanjola u fil-fatt saret proposta u ntlaqat mill-komunità Franġiskana biex din tinżel mill-Kampnar biex wieħed igawdiha bħala patrimonju nazzjonali. Iż-żewġ qniepen oħra li kellna fil-Kampnar li kellna neliminaw bil-fors kienu xogħol il-fonditur Karlo Paċ, imorru lura għal bidu tas-seklu 20 u kienu qniepen magħmulin minn brunżar li aqqas kien speċjalizzat fil-kampanoloġija, ġifieri dana kien iktar speċjalizzat f'tappiri, affarijiet tal-metall, ġifieri l-unika ħaġa li nistgħu ngħidu fuq dan il-fonditur hija li għandu mudellatura sabiħa ħafna, però mużikalment il-qniepen tiegħu kienu limitatissimi. U mbagħad kellna tlieta l-kbar, tnejn minnhom qegħdin hawn qudiemna, waħda minnhom ta' Giovanni Bozzoli, fonduta ġo Ġenova fl-1858 li laqqas hija koinċidenza għax f'dan il-perjodu nsibu l-Franġiskani tar-Rabat ukoll jordnaw qniepen minn Giovanni Bozzoli u tara wkoll il-link fil-komunità Franġiskana bejn iż-żewġ knejjes li jkollhom qniepen mingħand l-istess fonditur. Naturalment imbagħad għandna l-qampina ta' qabel kbira xogħol il-fonditur Giuliano Cauchi, l-iktar fonditur prolifiku Malti tal-qniepen 1882 li tikkoinċida fil-fużjoni tagħha mal-qampina l-kbira ta' San Lawrenz ġewwa l-Birgu. Naturalment il-proġett beda kważi sentejn ilu kif qal tajjeb il-Gwardjan, beda biċċajt fis-sens li
meta qalli biex niġi narhom qedlu hemmhekk għandek kollezzjoni ta' qniepen b'isem partikolari li mhux se ngħidu hawnhekk, però il-kollezzjoni kienet tirreferi minħabba li kien hawn diskrepanza kbira, dissonanza biex ngħidu hekk fil-frekwenzi mużikali. Għaldaqstant saret analiżi ta' kull qampina, iddeċidejna li tnejn minnhom kellhom intonazzjoni prospettiva li stajna nkomplu magħha u hekk imbagħad saru oħrajn biex illum għandna akkordju nażżarda ngħid l-uniku fil-Gżejjer Maltin li huwa skala maġġuri fir-re naturali bleded sixth interval. Dan huwa sissa l-uniku set qniepen f'Malta b'dan l-akkordju għalkemm għandna akkordji oħrajn in re naturali, però mhumiex bleded sixth u bl-octave third intervals fil-kampnari Maltini. Ġifieri hawnhekk qegħdin immorru minn estrem għal ieħor, minn sitwazzjoni fejn ma kellna l-ebda akkordju mużikali għal wieħed fin u verament partikolari. Hawnhekk nirringrazzja l-kollegi tal-Funderija Royal Icebouts bel-foundry tal-Olanda li għamlu dan ix-xogħol. Nirringrazzja wkoll il-kollegi Maltin, il-Michael Zarafa ta' Spalla Kbira biex innizzel qniepen l-antiki u biex sejtella l-ġodda f'posthom bil-għajnuna ta' Sway Brothers, għandna l-Twani, għandna l-Quintin li ħadu din l-esperjenza bħas-soltu b'dedikazzjoni kbira, hawnhekk il-belt nistgħu ngħidu li hija diffikultà kbira biex taħdem, infatti din hija waħda mill-ftit ċelebrazzjonijiet li qed ninawguraw qniepen ġodda mingħajr ma ndoqquhom għax hija verament il-loġistika hija waħda diffiċli ħafna biex iddaħħal l-inġenji fil-belt, tikklirja fit-traffiku grazzi għall-Kunsill, grazzi għall-Pulizija li wasalna sawhekk. Min qalbi nirringrazzjakom u nifirħilkom għal dan is-set qniepen ġodda Patri Gwardjan, Komunità Franġiskana, verament proset. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla li ġabritna fil-Knisja waħda u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Jiddi bil-ferħa għalina dan il-jum li fih din id-dar tal-Knisja se jkollha niepel ġodda u ġietna l-okkażjoni biex imbirku lill-Alla din ċelebrazzjoni. Il-qniepel huma b'xi mod marbutin mal-ħajja tal-poplu Talla. Id-daq tagħhom iħabbrilna il-ħin tat-talb. Isejjaħ il-poplu Talla ċelebrazzjonijiet liturġiċi. Jarrafna bil-ġrajiet tal-ferħ jolqtu dan il-qasam tal-Knisja. Nieħdu mela sem f'din iċ-ċelebrazzjoni devozzjoni kbira biex matul ħajjitna kull darba li nisimgħu id-daq ta' dawn il-qniepel niftakru li aħna familja waħda u aħna nagħtu widen għas-sejħa tagħhom li nġabru flimkien biex nuru l-għaqda tagħna fi Kristu. Il-mulej magħkom ħarri mill-Evanġelju skont San Mark. Nisimgħu ħuti kliem l-Evanġelju fl-aħħar Ġesu wera ruħu l-11 waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa li ma jemnux lil dawk li kienu rawh wara li qam il-mewt. U qalilhom morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba lil ħolqien kollu, min jemmen u jitgħammet isalva, min ma jemmenx ikun ikkundannat u ma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Lilek inbirku mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti bagħat lil-libnek fid-dinja biex bit-tixrid ta' demmu jiġbor flimkien il-bnedmin. Li dnub kien xerred ma' kull imkien. Ħalli niġbru f'merħla waħda u bħala raj waħdini imexxihom u jitmagħhom. Lilek mulej nitolbu biex biex msejħin mid-daq tal-qniepel li nsara jħaffu ferħana lejn il-Knisja. Ħajkunu qalb waħda u ruħ waħda fit-tagħlim tal-Apostli, fil-għaqda tal-aħwa, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb għat-tifħir u l-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Qabel nbilku nipen najdu flimkien dan nissan flimkien għanu lil-mulej u bilku ismu. Għanu lil-mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbibu tifħil tiegħu ħajifraħ Izrael bil-ħaliq tiegħu u jitenewu lil Sion bis-sultan tagħhom. Għanu lil-mulej u bilku ismu. Ħajfaħru bis-sfin li sem tiegħu bid-daq tat-tamburu taċ-ċetra għax il-mulej jitaxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Għanu lil-mulej u bilku ismu. Bil-glorja jitenew ħbibu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. Għanu lil-mulej u bilku ismu. Alla li jiġma l-Knisja waħda tiegħu minn fost ħafna ġnus, bit-tieba tiegħu jbierek lilkom li ġbartu hawn għad-berik ta' Nipel Ġodda. Fil-ħnina tiegħek jiftaħ għal-kliemu widnejn daw kollha li bid-daq tal-Nipel jinġabru hawn f'din il-Knisja. Amen. Jalla jelbu kull ma jifret laħwa mi xurxin u li jħobbu l-xurxin bimħabba vera biex b'qalb waħda jiċċelebraw il-misteri qaddisa. U jberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. That's amazing.